Waqt il-programm għandi xi ngħid fuq Radju Malta, il-Kap tal-Opposizzjoni Simon Busuttil għaraf li r-riżoluzzjoni mresqa fil-Parlament dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment waqgħet isem pajjiżna fl-inqas livell, riżoluzzjoni li tresqet fuq insistenza tal-membri Ewroparlamentari Nazzjonalisti Roberta Mezzola u David Casa fuq id-direzzjoni ta' Simon Busuttil innifsu. Kienet ġimgħa straordinarja illi fiha isem pajjiżna waqa' baxx. Il-Gvern sema dak li kellhom xi jgħidu l-imsieħba soċjali u rreveda l-programm b'mod li rċieva l-appoġġ tal-maġġoranza tal-istess imsieħba. Iżda l-MPs nazzjonalisti xorta pressaw biex isem pajjiżna jissemma kemm jista' jkun fir-riżoluzzjoni quddiem il-Parlament Ewropew. Fi kliem Simon Busuttil aktar tissemma fl-aħbarijiet meta ma taqbilx milli meta taqbel. Iktar tidħol fl-aħbarijiet meta ma taqbilx milli meta taqbel. Simon Busuttil jibqa' jinsisti li l-Oppożizzjoni qed tfittex kunsens meta fl-istess nifs jgħid li l-Gvern għandu jwarrab dan il-programm ta' investiment. Dan meta jinjora l-kunsens fost l-imsieħba soċjali Maltin dwar programm li se jwassal għal dħul ta' biljun euro. Simon Busuttil stqar li l-Oppożizzjoni ma kellha ebda triq oħra ħlief li tressaq mozzjoni għaliex ma setax tara qbil. Dan ifisser li għalih il-kunsens bejn l-imsieħba soċjali u l-Gvern ma jfisser xejn. Ta' ċittadinanza. U fejn ma naqblux terġa' qed nipproponu wkoll l-alternattiva tagħna. U jkun biss fejn assolutament ma jistax jintlaħaq bil li mbagħad aħna ninsistu fuq il-pożizzjoni differenti tagħna. Simon Busuttil qal li l-Oppożizzjoni fittxet konsens f'abbozzi u liġijiet fejn jidħlu s-saħħa u l-edukazzjoni, meta fil-verità Gvern Nazzjonalista ħalla s-sitwazzjoni tiħżin tant f'dawn iż-żewġ oqsma li kwalunkwe titjib kien se jkun pass kbir. Insemmilek is-saħħa, settur sensittiv immens fejn aħna konna u għadna qegħdin ngħidu l-Gvern ejja nilħqu konsens, politika ta' konsens fuq suġġett bħal dan. Insemmilek l-edukazzjoni. Din il-ġimgħa stess jiena mortant l-MUT u qatt pubblikament li fis-settur tal-edukazzjoni l-Oppożizzjoni hija lesta għal konsens. Il-Kap tal-Oppożizzjoni stqar li wara kollox mhux kontra l-kunċett ta' ċittadinanza li tinkiseb u mhux tingħata bidritt ta' twelid. Simon Busuttil baqa' jinsisti li l-Gvern għandu bla dubju ta' xejn jirtira l-programm imfassal minn dan il-Gvern meta jaf li l-għanewlieni ta' programm ta' ċittadinanza b'investiment huwa li jagħti spinta tant meħtieġa lill-ekonomija Maltija.